Hekk kif il-poplu Ingliż iddeċida li jtemm ir-relazzjoni twila tiegħu fih dan l-Unjoni Ewropea, Malta attirat numru akbar ta' bastimenti u super yachts li xtaqu jtajru l-bandiera Maltija. Dan għaliex huma bosta li xtaqu jkomplu jbaħru b'bandiera li tirrappreżenta stat membru tal-Unjoni Ewropea. Ir-Reġistratur Ġenerali tal-Bastimenti Merkantili u Baħħara Ivan Sammut spjega li Malta toffri servizzi marittimi varji li żgur mhux forsi jaqdu l-bżonnijiet tal-klijent u għaldaqstant tagħmel lil pajjiżna aktar attrajenti minn pajjiżi oħra Mediterrani. Ir-raġuni għala jażlu Malta hija bbażata fuq il-livell ta' servizz li jingħata minn Malta, hija wkoll fuq strateġija holistika marittima li ġiet adottata mill-awtorità u mill-gvern li għandu viżjoni li hemm stabilità. Ġifieri ir-Reġistru Malti huwa popolari għall kwalità tiegħu, għar-reputazzjoni tiegħu, kif ukoll li joffri stabilità. Fil-fatt, minħabba Brexit, matul l-aħħar sena, Malta ra żieda ta' 7% fil-każ ta' super yachts u 2% fil-każ ta' bastimenti merkantili, f'reġistrazzjonijiet fih dan ir-Reġistru tal-Bastimenti Merkantili. Illum il-ġurnata aħna l-ikbar reġistru fil-fatt ta' super yachts fid-dinja minħabba li ħafna minn dawn il-jottijiet ġew reġistrati taħt il-bandiera Maltija b'raġuni ewlenija kienet appuntu Brexit. Sammut qalilna li Transport Malta se tkompli tagħmel ħilita biex tkompli tattira nies bożza lejn is-settur marittimu li għaldaqstant tfisser aktar opportunitajiet kbar għal Maltin. Hemm opportunitajiet kbar, l-awtorità ser tkompli f'dan id-dialogu kontinwu mal-industrija biex inkomplu nkabru dak li bnejna matul is-snin u barra minn hekk nattiraw ukoll lejn Malta nies ta' ċertu kalibru li ikollhom added value fl-ekonomija Maltija. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borg sostna li bit-tisħiħ fl-awtoritajiet konċernati ser inkunu kapaċi nisfruttaw aktar opportunitajiet ġodda palma dik ta' Brexit. Il-Gvern huwa kommess li qabel xejn ikompli jsaħħaħ l-istituzzjonijiet. F'dan il-każ l-Awtorità Regolatorja Transport Malta li ilha tagħmel biċċa xogħol tajba u qiegħda tkompli żżid anke f'opportunitajiet bħal dik ta' Brexit. Importanti li l-Gvern jagħti l-għodda jagħti l-konfidenza, però jeżiġi li biex nagħmlu suċċessi ma nikkompromettux il-governanza tajba, il-kwalità, ir-reputazzjoni li għandha f'dal każ il-bandiera Maltija. U dawn is-suċċessi qegħdin naraw anke li nirreplikawhom. Il-Ministru temm jgħid li l-istess storja ta' suċċess qiegħda tinbena u tiġi riflessa fis-settur tal-avjazzjoni.